Flaqa tal-Eżekuttiv tal-Kulleġġ Kunsillieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista li nżammet aktar kmieni din il-ġimgħa fid-Dar Ċentrali ġie elett Charles Bonello bħala l-President il-ġdid tal-KKLPN. Fl-istess laqa ġew ukoll eletti numru ta' membri ġodda sabiex dan il-kulleġġ ikun iffurmat bin-numru massimu ta' membri skont kif jipprovdi l-istatut. Charles Bonello ringrazzja lill membri kollha tal-Eżekuttiv għal fiduċja li wrew fih u jgħid li se jkompli jaħdem mod aktar intensiv f'dan il-qasam u ddikjara li jemmen li l-kulleġġ tal-Kunsillieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista għandu jkun il-fora fejn il-Kunsillieri tal-Partit isibu l-enerġija biex jaħdmu dejjem aktar favur ir-residenti tagħhom u l-wens għad-diffikultajiet li ħabtu wiċċhom magħhom minn żmien għal żmien. Charles Bonello li għandu 47 sena huwa konsillier u minority leader fil-Kunsill Lokali tal-Fgura, direttur tal-Kunsillieri Lokali tal-Partit Nazzjonalista u membru tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista.